Il-Gvern se jkompli jsaħħaħ il-kundizzjonijiet tal-ħaddiema tal-forzi dixxiplinati ta' pajjiżna permezz tal-implementazzjoni ta' żewġ miżuri storiċi oħrajn kif jissemmew fil-manifest elettorali Malta flimkien u fil-budget għal din is-sena. Ħabbru dan il-Ministru għall-Intern Byron Camilleri u l-Ministru għall-Politika Soċjali Michael Falzon waqt konferenza tal-aħbarijiet mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili f'Ħalfar u fil-preżenza ta' numru ta' ħaddiema mill-forzi dixxiplinati. L-ewwel miżura hija indirizzata għal pensjonanti tas-servizz. Sissa dawn kellhom il-pensjoni tagħhom iffriżata u ma kinux jieħdu żidiet tal-għoli tal-ħajja. Minn din is-sena dawn il-pensjonanti se jibdew jieħdu bonus addizzjonali għall-għoli tal-ħajja, ekwivalenti għaż-żieda sħiħa tal-għoli tal-ħajja sakemm ma jirċivux il-kola minn bnadi oħra. Il-Ministru Michael Falzon spjega kif dawk eliġibbli li jgħoddu għal madwar 500 persuna se jirċivu dan il-benefiċċju f'forma ta' bonus li jitħallas kull 6 xhur sakemm il-persuna ma tibdix taħdem jew tieħu pensjoni jew benefiċċju ieħor ta' sigurtà soċjali. F'dan il-każ il-bonus xorta jitħallas bir-rata li tkun akkumulat sa dakinhar. L-ewwel ħlas li jkopri l-ewwel 6 xhur ta' din is-sena se jkun qed jiswa 150,000 euro bekk sal-aħħar tas-sena l-investiment se jaqbes 300,000 euro. Weda li għamilna, proposta li proponejna u din qegħdin wettquha. Allura hekk ukoll ħajkun hemm titjib fl-inkam ta' dawn il-persuni u titjib fil-kwalità tal-ħajja tagħhom. It-tieni miżura tibni fuq inċentivi introdotti fl-aħħar ftit xhur li jinċentivaw lil ħaddiema jestendu s-servizz tagħhom sew jekk hux permezz tat-tisħiħ tal-pensjoni tas-servizz bi 23% għal dawk li jestendu s-servizz sa 29 sena servizz jew permezz ta' allowance għal dawk li jestendu s-servizz b'4 snin oħra. Il-Ministru Byron Camilleri spjega li l-miżura hija maħsuba biex tagħti protezzjoni lil pensjoni tas-servizz tal-ħaddiema mal-mument li jagħmel il-25 sena servizz b'mod meritevoli u jasel jkompli jagħti aktar snin ta' servizz. Ukoll illi ngarantixxu il-25 sena servizz jekk daw il-persuni jieħdu l-miżuri li implementajna proprju tal-aħħar illi jestendu s-servizz tagħhom. Dan il-mod din verament nuru li qalbna tħabbat mal-ħaddiem mod kontinwa li darba wara l-oħra intejbu l-kundizzjonijiet u drittijiet ta' daw il-ħaddiema.